Emrin Selmi kom nil-ankom għal edizzjoni oħra tal-program Flusek u fil-program ta' din il-ġimgħa sirna tuħarsa lejn l-andament ta' suq lokali u dak internazzjonali għal matul din il-ġimgħa. U fl-ewwel parti tal-program ser ikolli miegħi lil Steve Ellul fil-waqt li fit-tieni parti tal-program ser niltaqgħu ma' Jasmine Mizzi. Nsellimlek Steve u nilqgħuk fil-program. Steve, kif kien l-andament tal-indiġi internazzjonali prinċipali matul din il-ġimgħa? Sellem lilek u l-telespettaturi kollha tal-program. Matul din il-ġimgħa jekk trid naħseb kelma li tikkaratterizza dak kollu li għaddejna minnu f'dawn l-aħħar ħames tiem hija l-kelma volatilità. Fil-fatt fis-swieq internazzjonali kollha kellna ċaqliq pjuttost qawwi fil-prezzijiet tal-isma, kellna allura dik li nsejħula volatilità, element ta' riskju, illi però ħalla fl-aħħar mill-aħħar impatt pożittiv. Jiġifieri fil-verità matul il-ġimgħa rajna ċaqliq l-isfel u anke ċaqliq il fuq b'mod pjuttost qawwi, però għalaqna l-ġimgħa più o meno fundament pożittiv. Fil-fatt kif forsi nistgħu naraw fil-grafika dan huwa wkoll kontinwazzjoni ta' dak kollu li rajna matul din is-sena. Fil-fatt din il-grafika ta' hawnhekk qegħdin naraw l-andament fis-swieq tal-isma ġewwa ċ-Ċina, l-Ewropa, l-Istati Uniti u anke l-Ingilterra mill-bidu tas-sena lil hawn. Fil-fatt il-linja l-ħamra hija indikazzjoni ta' kif mar is-suq Ċiniż f'dan il-perjodu. Suq Ċiniż li kien wieħed volatili ħafna mhux biss f'din il-ġimgħa imma anke matul is-sena fil-fatt is-suq Ċiniż sira telf ta' 33% kważi ta' ters tal-valur tiegħu minn Ġunju lil hawnhekk. Il-linja ċelesti hija l-andament fis-suq Ewropew. Illi kien pożittiv ħafna matul din is-sena s'issa, hemmhekk qed inaraw li jaħta viċin 12% ġewwa l-Ewropa. Despite dak kollu li għaddejjin minnu, minkejja l-issju tal-Greċja, minkejja issues li huma purament Ewropej, però mbagħad meta wieħed iħares lejn x'qed jiġri l-Ingilterra x'qed jiġri ġew l-Istati Uniti, l-andament kien wieħed pjuttost kajman, jiġifieri l-andament kien fiċin 0% fiż-żewġ pajjiżi partikolari. Matul din il-ġimgħa però rajna dik il-volatilità li kont insemmu iktar qabel. Fil-fatt jekk nistgħu naraw il-grafika anke ġewwa l-Ewropa, rajna andament hawnhekk qegħdin naraw il-grafika fil-fatt ġew l-Istati Uniti li kien interessanti ħafna dak kollu li għaddejna minn ġew l-Istati Uniti din il-ġimgħa fejn rajna andament pożittiv fil-bidu, però mbagħad rajna andament daqsxejn iktar negattiv hekk kif bdiet tidħol informazzjoni fis-suq illi tagħtix tifhem illi Ċina kienet għaddejja minn ċertu volatilità. U dik ħallet iktar impatt ġewwa l-Istati Uniti milli ħallet l-impatt tal-Greċja ġewwa l-Istati Uniti. Fil-fatt matul il-ġurnata tal-erba' rajna telf ta' 1.6% ġewwa l-Istati Uniti u fl-aħħar jumejn il-ħamis u anke l-ġimgħa rajna andament pjuttost kajman. Ġewwa l-Ewropa wieħed jinnota andament relattivament pożittiv. Hawnhekk qegħdin naraw il-grafika ġewwa Ċina, illi fil-verità matul dan il-perjodu rajna volatilità qawwija ħafna. Kif għedna mill-bidu ta' Ġunju lil hawnhekk is-suq Ċiniż tilef 33%, matul din il-ġimgħa ġurnata minnhom l-erba rajna telf ta' viċini 8% f'ġurnata waħda biss. U dak jfisser li kien hemm element ta' spekulazzjoni għaddejja fuq l-indiċi Ċiniż. Kien hemm elementi ta' protezzjoni, l-gvern Ċiniż prova jidħol f'dan is-suq biex jipprova jwaqqaf milli jkomplu jinbjaw l-isma b'ammonti u bi kwantitajiet kbar, ħamiżuri li ftit li xejn kienu effettivi minħabba l-andament, però jidher li fl-aħħar jumejn l-andament kien iktar pożittiv ġewwa Ċina wkoll. Fl-Ewropa u anke ġewwa l-Ingilterra kif forsi qed nistgħu naraw hekk fil-grafika qed naraw l-andament ġewwa l-Ingilterra matul din il-ġimgħa li kien simili ħafna għal dak illi seħħ ġewwa l-Ewropa. Rajna l-ewwel ġranet kienu negattivi ħafna minħabba l-andament u l-issues li għaddejjin ġewwa l-Greċja u li qed iħallu impatt allura dirett ġewwa l-Ewropa u anke ġewwa l-Ingilterra sa ċertu punt, però mbagħad fit l-aħħar jumejn rajna andament iktar pożittiv minħabba forsi spekulazzjoni li l-issju tal-Greċja b'xi mod jew ieħor sejra tirrisolva ruha. X'kienu l-aħbarijiet ewlenin li kellhom impatt fuq is-swieq? Fil-fatt żewġ aħbarijiet li karatterizzaw din il-ġimgħa propjament kienu l-Greċja u anke Ċina. Il-Greċja hija issue partikolari, kulħadd jaf li bħalissa hemm dibattitu sħiħ jekk il-Greċi x'ħad kompli ġewwa l-Eurozone jew le, jew inkella se tkun awtomatikament toħroġ minn ġol l-Eurozona. Fil-fatt hawnhekk fil-grafika qegħdin naraw l-impatt li ħalliet l-issue tal-Greċja fl-aħħar ħames tiem
fuq is-swieq Ewropej, fl-ewwel jumejn kienu pjuttost negattivi dawn is-swieq minħabba l-biża li kien hemm illi l-Greċja ser qiegħda toħroġ mill-biż-żona euro, lejn l-aħħar tal-ġimgħa rajna andament pożittiv illi jista' jkun indikazzjoni illi l-Ewropa ser tasal għal xi tip ta' konsensus, għal xi tip ta' ftehim mal-Greċja u allura ħallan pod pożittiv fuq is-swieq. Mill-banda l-oħra wkoll kellek l-issju ta' Ċina. Iċ-Ċina illi kif qed ngħidu qiegħda bħalissa sofri andament pjuttost negattiv ħafna fuq l-isma tagħha, fuq l-isma Ċiniżi, u dan jista' jkun impatt illi mhux neċessarjament huwa korrelat miex jiġifieri mal-andament ekonomiku ġewwa Ċina. Tajjeb li ngħidu li s-suq Ċiniż fl-aħħar sena ra sa Ġunju li għadda ra andament pożittiv ħafna fil-fatt is-suq Ċiniż ra tkabbir ta' 150% f'dan il-perjodu. Fl-istess ħin però l-andament ekonomiku ġewwa Ċina ma tantx kien f'saħħtu fl-aħħar 12-il xahar, fil-verità t-kabbir ekonomiku ser u antiċipat li jinżel għal 6.8% minn 7% matul dan il-perjodu. Allura jista' jagħti l-każ li s-suq Ċiniż kien għaddej minn dak il-momentum pożittiv illi ma kienx ġustifikat mill-andament ekonomiku. Jider illi fl-aħħar minn Ġunju law fl-aħħar ftit xhur din il-korrezzjoni seħħet fis-suq Ċiniż illi ħallet impatt pjuttost negattiv fuq l-isma Ċiniżi u anke proxies ta' Ċina ġewwa l-Ewropa, ġifieri wieħed ħares li s-swieq tal-karozzi Ewropej li normalment ħafna minn dawn il-kumpaniji Ewropej jagħmlu ħafna mis-sales tagħhom ġewwa Ċina kellhom impatt negattiv anke f'dawn il-ġranet. Iż-żewġ issues primarjament kienu Greċja u Ċina. Kif kien l-andament tal-bonds fis-swieq internazzjonali? Fil-fatt dan kollu li qed ngħidu fuq il-Greċja aktar mill-Ċina kellu impatt qawwi ħafna fuq il-bonds ukoll. Dawk il-bonds li huma meqjusin bħala l-aktar safe, jekk trid tsejħilhom hekk, jiġifieri il-bonds tal-gvern Ġermaniż jew il-gvern Amerikan fid-dollaru Amerikan, kellhom andament pożittiv. Għaliex kien hawn ħafna biża fis-suq, speċjalment fl-ewwel ġranet ta' din il-ġimgħa, kien hawn ħafna biża li l-Greċja ser toħroġ miż-żona euro li possibilment jista' jkollha riperkussjonijiet fuq ekonomiji oħrajn ġewwa l-Ewropa. U dak ħalla impatt f'termini ta' riskju, in-nies l-investuri kienu aktar beżana u meta l-investuri kienu aktar beżana jinvestu f'dawk il-bonds li huma l-aktar safe. U allura rajna l-bonds tal-Ġermanja li jitilgħu fil-valur tagħhom, rajna l-yields jinżlu lura għal livell li konna ma narawhom fl-aħħar xahrejn u anke fil-ġew l-Istati Uniti. Rajnu l-istess andament. Dawk il-bonds li huma aktar riskjużi, dawk ngħidulhom high yield, ovvjament sofrew minħabba li n-nies l-investituri bdew inaqsu r-riskju tagħhom. U allura jekk bdew inaqsu r-riskju tagħhom, daw il-bonds niżlu fil-valur tagħhom ukoll. Ġifieri rajna andament kontrastanti f'dak li huma l-bonds li iktar safe u dawk li mhumiex daqstant f'saħħithom. U x'inhu ma l-aħħar aħbarijiet dwar il-Greċja? L-aħħar aħbarijiet fuq il-Greċja għaddejjin il-ħin kollu, ġifieri fil-verità kull ftit minuti joħorġu news ġodda bħalissa qed nistennew li sa nhar il-Ħadd l-Unjoni Ewropea, il-Ministri kollha tal-Finanzi ġew l-Unjoni Ewropea jiftemu jew ma jiftemux fuq il-proposti ġodda li l-Gvern ta' Tsipras qiegħed jagħti lill-Kummissjoni Ewropea, proposti li jidher li ntlaqgħu relattivament tajjeb ħafna. Jiġifieri jidher li hemm ottimiżmu kawt wara li l-bieraħ fil-għaxija l-Griegi infurmaw lill Prim-Ministri kollha fl-Ewropa bil-proposti tagħhom. Jidher illi hemm xi tip ta' konsensus ġej anke mis-saħħa diplomatika li qed toffri Franza fejn il-Greċja qiegħda hemm il-possibilità jekk nistgħu nsejħulha hekk li tingħata dak li jgħidulu debt relief illi joqsilha ftit id-dejn tagħha biex ikun iktar sostenibbli biex potenzjalment tibda tħallas lura dawn id-djun fil-futur, però fl-istess ħin il-Greċja jidher li qiegħda tikkommetti ruħha għal dawk għal iktar taxxi u allura għal dik li hija daqsxejn iktar ta' austerità u jidher li sejr jinstab element ta' konsensus. Dan ovvjament qegħdin niddiskutu f'ġranet li huma sensittivi ħafna, però jidher li matul il-ġurnata tal-ġimgħa matul il-ġurnata tal-lum rajna sentiment ħafna aktar pożittiv fis-suq, ġifieri dawk ir-riski assets impruvjaw ħafna, għaliex jidher li hemm stennija li fl-aħħar mill-aħħar fl-11 tower ikun hemm agreement fuq il-Greċja. Però again hawnhekk is-sitwazzjoni hija fluwida ħafna, ġi kollox jista' jseħħ f'dawn il-ġranet. Il-biża' hu li l-Greċja toħroġ miż-żona euro. Li l-Ewropa ma taċċettax dawn l-issues illi dawn il-proposti Griegi u allura l-Greċja eventualment toħroġ miż-żona euro jkollha l-kambju tagħha u allura tiddefoltja fuq id-dejn kollu li l-Ewropa stess selfet lill-Greċja. Hemmhekk jista' jkollok impatt fuq il-pajjiżi differenti, però jidher xorta waħda illi m'aħniex fis-sitwazzjoni li konna sentajnilu. Fejn allura dak id-domino effect fuq pajjiżi oħrajn
l-lider illi miħuġ da' sekk sensittif, da' potenzjalment ma' jismandux għalfejn jiseħ f'dan iż-żminijiet minħabba li l-pajzi oħrajn qegħdin jagħmlu riformi strutturali. X'i qed jiġri fis-suq taċ-Ċina u x'impatt dan jista' jkollu fuq is-suq internazzjonali? Fis-suq taċ-Ċina kif qed nektar kmieni jidher illi kien hemm dik li ngħidulha exuberance, ġifieri ħafna investituri Ċiniżi u s-suq taċ-Ċina 90% tiegħu huma minn investituri retail, minn investituri relattivament żgħar, ingħataw il-possibilità tul is-snin li jisselfu biex jinvestu. Dawn poġġew ħafna flus fil-suq Ċiniż, marru tajjeb ħafna fl-aħħar ftit snin, il-suq Ċiniż tara b'150% fl-aħħar sena, fl-aħħar sena sa' Ġunju li għadda, però jidher li kien hemm korrezzjoni u meta inti tissellef biex tinvesti, kull korrezzjoni, kull andament pożittiv se jħallilek impatt pożittiv ħafna għax huwa flus li inti m'għandekx, huwa flus li qed tissellefhom. Imma l-istess jaħdem il-maqlub, kull andament negattiv se jħallilek impatt aktar negattiv milli kieku qed tuża l-flus tiegħek biss. Allura jidher li kien hemm meta kien hemm il-korrezzjoni fil-bidu ta' Ġunju, ħafna nies bdew jbigħu l-investimenti tagħhom għax bdew jibbiżgħu illi ħajkollhom impatt ħafna iktar negattiv. U dak ħalli ripple effect allura fuq l-andament koll fil-fatt is-suq Ċiniż tilef ters tal-flur tiegħu minn Ġunju minkejja l-fatt li gvern Ċiniż qiegħed jipprova jagħmel minn kollox jekk trid biex iwaqqaf milli jkun hemm iktar telf, jiġifieri waqqaf milli kull min għandu isma aktar minn 5% f'kull kumpanija waqfu milli jbih dawk l-isma. Waqqaf ukoll dak li huwa element ta' short selling li għaddej fil-suq Ċiniż, waqqaf ukoll milli joħorġu kumpaniji ġodda fuq is-suq Ċiniż biex kien hemm inqas supply. Madankollu jidher illi fl-aħħar ġurnata ta' din il-ġimgħa kien hemm iktar stabilità ma mhux neċessarjament li xi waqfet hawnhekk. Jidher li hemm volatilità qawwija ġewwa Ċina. Grazzi ħafna Steve, aħna issa ser nifgħalu f'qasira ta' riklami meta niġi lura ser inkun qed nitkellmu ma' Jasmine Mizzi dwar l-andament tas-suq lokali. Qgħu magħna. Nagħkom lura l-programm Flusek kun il-qamija jistalli l-Jasmine Mizzi. Jasmine tinsellimlek. Jasmine, kif kien l-andament tal-indiċi tal-isma kwotanti fuq il-Borża ta' Malta matul din il-ġimgħa? Kenna ġimgħa tajba l-Borża ta' Malta, issa diversi ġimgħat minn ġimgħat fejn rajna s-suq lokali l-indiċi iżid fil-valur minkejja li din il-ġimgħa u kellna ġimgħat oħra fejn iż-żieda kienet waħda minima, infatti din il-ġimgħa żieda ta' 0.5%. Madankollu mill-bidu tas-sena issa l-indiċi tal-Borża ta' Malta kif qed naraw fil-grafika andament pożittiv ħafna fejn mill-bidu tas-sena iż-żieda kienet waħda ta' 24%. Din il-ġimgħa wkoll kellna volum ta' negozju pjuttost qawwi, infatti kellna negozju ta' 1.8 miljun euro meta mqabbel ma' ftit aktar minn miljun euro il-ġimgħa l-oħra. Kenna jumej fejn l-indiċi ċeda ftit u tlett ijiem fejn l-indiċi tal-isma tal-Borża ta' Malta żied fil-valur. U liema kienu dawk l-isma li marru tajjeb u dawk li waqgħu fil-valur? Infatti kenna 8 isma din il-ġimgħa li żiedu fil-valur, 6 li ċedew u 3 li baqgħu fl-istess livell. Andament pożittiv ħafna għall-arrestu. Fejn rajna din kumpanija l-Arstu Software illi kif qed naraw anke fil-grafika żieda ta' ftit anqas minn 11% għal din il-kumpanija, fejn kellna wkoll volum ta' ftit aktar minn 185,000 sehem ibidlu l-idejn u dan ammonta għal ftit aktar minn 400,000 euro negozjat ta' min jgħid kif qed naraw fil-grafika juri il-kelma share split fejn qed naraw hemmhekk l-azzjonisti żdidulhom l-isma u allura dan ikollu l-effett li għal prezz, imma meta wieħed ukoll jikkalkula dak li ġara, allura naraw illi dan kien l-iktar livell għoli kieku wieħed kellu jikkalkula bl-aġġustament tax-share split. Infatti matul il-ġimgħa laħaq il-livell ta' 0.22 € għala il-ġimgħa ftit anqas minn dak. Rajna wkoll il-gow li jżid 2.6%, hawnhekk andament ukoll pożittiv ħafna għall-gow inna mill-2006 ma naraw is-sem dan is-sem ikun negozjat f'dawn il-levelli u kellna wkoll volum mhux ħażin 127,000 sem negozjati. Simmins far sinz ċisk ukoll iżid tlieta ftit aktar minn 3% minkejja li din iż-żieda fuq volum żgħir ħafna għal dan is-sem.
Kenna lemma jen Malta International Airport illi u koll kenna zida ta' 3.5% għawek kenna ftit aktar isma nfatti 74,000 sem jiġu negozjati. Kenna u koll il 6PM illi kenna zida ta' 4.7% ta' min jajt illi 6PM u koll kienem isma li ġew miżjuda lill-azzjonisti sem għal kull 50 u allura din il-ġimgħa kien l-ewwel ġimgħa illi ġie negozjat dan is-sem fej allura wieħed ukoll irid jaġġusta għall-prezz. Għalhekk kif għad ukoll żieda tajba għal dan is-sem. Kenna l-midi li jżid ftit anqas minn 3%, il-Malta jżid 1% u l-Lowkes jżid ukoll ftit anqas minn 1%. Rajna wkoll imbagħad dawk li tilfu fil-valur. Kenna il-Banek, il-Bank of Valletta, Lombard u l-HSBC kollha jċedu ftit fil-prezz, il-Bank of Valletta jċedi 1.7% fuq volum pjuttost qawwi 141,000 sehem ibidlu l-idejn, il-Lombard Bank jitlef 2% għawek fuq ftit aktar minn 8,600 sehem fuq volum żgħir, l-HSBC kważi fl-istess livell tnaqqis ta' 0.1%. Għawek kenna ftit aktar minn 100,000 sehem jiġu negozjati. Kenna wkoll il-Middlesea, il-Manfred Middlesea illi ċedi 2.8% ta' min jgħid illi dan is-sehem fl-aħħar ġimgħat kien żied perċentaġġi qawwin ħafna u allura ċeda ftit minn hemm. L-IHI wkoll jitlef 1.2% fuq ftit anqas minn 30,000 sehem hawnhekk qed naraw il-grafika wkoll pjuttost stabbli issa għal dan is-sehem u fl-aħħar nett il-Plaza illi wkoll iċedi 1% fuq 20,000 sehem. Dawk li baqgħu fl-istess livell fuq volum pjuttost baħx kienu l-Metserf, il-Malta Post u Tinjeman. Hemm xi raġuni għaliex l-indiċi lokali tal-isma qed jirreġistra andament aktar pożittiv minn indiċi Ewropej? Eħe, kif smajna l-Steve qabel, ovvjament il-ċaqliq ikun relatat ma dak li kun qed jiġri fl-aħbarijiet. Għalkemm milli ovvjament Malta hija parti minn dak li kun qed jiġri, l-andament kien pjuttost fl-aħħar ġimgħat kien Malta kien aħjar minn barra, partikolarment hekk nitkellmu fl-Ewropa. Il-kumpaniji kwotati fuq il-borża ta' Malta mhumiex ħafna u s-setturi huma speċifiċi ħafna. U allura meta inti għandek is-suq Ewropew li għandek diversità kbira imma jista' jkun li ħajġi aktar affettwat, pereżempju rajna ċaqli kbir fil-Banek il-fuq jew l-isfel fl-Ewropa, Malta mhux qed naraw għalkemm din il-ġimgħa l-Banek tagħna ċedew ftit fil-valur, ma nistgħux ngħidu li relatata mal se jiġri jew le fil-Greċja. Imma żgur illi l-andament ma kienx qed jiġi relatat dak li qed jiġri fil-bqija tal-Ewropa mal-indiċi lokali. Kif qatt naħseb illi għandna kumpaniji partikolarment pereżempju semmejna llum is-6PM l-Arestu illi b'xi mod mhux se jiġu daqshekk affettwati anke jekk ikun hemm dak li ma nixtiequx fil-Greċja mhux se jkunu daqshekk affettwati. Allura in-negozju tal-kumpaniji tagħna mhux bil-fors jirrelata ma' dak li qed jiġri fl-Ewropa u għalhekk il-prezzijiet tal-isma lokali żammew ħafna iktar stabbli jew kif qatt gwadanjaw fl-aħħar ġimgħat. Mentri fl-ewwel tliet xhur tas-sena l-indiċi Ewropej qabel ma gravat is-sitwazzjoni fil-Greċja kienu aħjar minn dik tal-indiċi lokali. Nisperaw li l-andament ikun pożittiv fit-tnejn. Kif kien l-andament tal-prezzijiet tal-istoks tal-Gvern ta' Malta matul din il-ġimgħa? Issa minn hawnhekk is-sitwazzjoni naqra iktar differenti fis-sens illi il-prezzijiet tal-istoks tal-Gvern qed jimxu ħafna iktar fl-istess linja ma dak li qed jiġri fl-istoks tal-Gvern kif anke qal Steve qabel fil-periferija tal-Ewropa kif ukoll anke dak tal-Ġermanja. Meta l-aħbarijiet anke din il-ġimgħa kienu aħjar x'jista' jiġri fil-Greċja u iktar tawhom iktar ħin u issa nafu wkoll l-aħħar proposti. Il-bonds lokali gwadanjaw fil-prezz. Minkejja dan, l-iktar li gwadanjaw din il-ġimgħa kienu dawk il-bonds li wkoll waqgħu iktar meta s-suq kien qed jaqa', dawk il-bonds li huma aktar il-bogħod, li maturaw aktar il-bogħod. Infatti kien 14 il-stock tal-Gvern jiżdied fil-valur 9
jaqa' fil-valur imma daw kienu l-iktar bonds li ħajn maturaw fil-viċin fis-snin li ġejjin. Mbagħad kellna bond wieħed illi baqa' fl-istess livell, ma kienx hemm ċaqli kbir, ġifi anka fejn żdiedu forsi ftit aktar minn 1% u fejn naqsu ma naqsux ħafna. Allura wieħed jara ċertu għandha iktar stabilità din il-ġimgħa. Ovvjament ħadd tkun interessanti issa ħafna l-ġimgħa d-dieħla meta naraw ir-reazzjonijiet u r-reżultati. Minnaħa ta' andament, kellna andament tajjeb, ġifieri kellna 7.5 miljun euro fl-istoks tal-gvern negozjati ma ftit anqas minn 7 miljuni l-ġimgħa ta' qabel. Għalhekk nisperaw li l-prezzijiet għal min għandu jibqgħu tilgħin min irid jixtri jippreferi l-prezzijiet jaqgħu biex ikun jixtri jista' jixtri bi prezzijiet irħas. U dawk tal-bonds tal-kumpaniji lokali? Il-kumpaniji lokali wkoll, ġifieri rajna hawnhekk andament pjuttost stabbli, ġifieri kellna volum ta' 1.5 miljun euro meta mqabbel ma' 1.2 miljun euro il-ġimgħa ta' qabel. Il-bonds tal-kumpaniji Malta jibqa' stabbli ħafna. Jekk kellna naraw ukoll kif għadna fl-isħma li jkun qed jiġri barra ma tantx jirrifletti dak li jkun qed jiġri Malta b'eċċezzjonijiet fejn ikun hemm xi aħbar illi taffettwa xi kumpanija speċifika. Infatti kellna seba' bonds illi żdiedu fil-valur, erba' li waqgħu fil-valur u disa' li baqgħu fl-istess livell. Kellna l-iktar negozju fil-bond tal-iżola tal-4.5 unsecured bond li matura fl-2025 u dan biss minn 100.5 miljon euro kellna ftit aktar minn 900,000 hemmhekk negozjat f'dan il-bond. Il-bond waqa' ftit meta mqabbel mal-ġimgħa l-oħra, infatti jalaq bil-prezz ta' 104.35. Imma qed ikonna firxa ta' bonds ta' kumpaniji li jiġu negozjati, ġifieri l-investitur mhux qed jixtri biss dawk il-bonds li joħorġu minn żmien għal żmien. Imma wkoll qed jinnegozja, jiena ngħid forsi aktar minn qabel u għaliex is-sena l-oħra kellna ħafna bonds illi ħarġu ġodda u allura l-investitur għadu qed jirrelata ħafna ma' dawk il-bonds u rridu niftakru illi ħafna minnhom id-domanda kienet ħafna kbira u allura minnx taq jinvesti ammont ħa allokazzjoni ta' ħafna inqas. U allura issa qed jixtri wkoll aħna ngħidulu fuq is-secondary market, jiġifieri jekk ikun hemm investituri jridu jbigħu, qed isibu kważi dejjem domanda għal dawk il-bonds biex min forsi kellu ftit. U l-andament tal-kumpaniji li jkun xtara jemmen illi l-andament ħajkun wieħed pożittiv u jaqla imax illi jkun raġonevoli, allura qed naraw hemmhekk attività wkoll. Il-kumpanija 6PM ħabret iktar informazzjoni dwar il-bond ġdid li ser toffri għall-investituri. X'i mħabba eżattament? Iva, infatti f'company announcement il-kumpanija 6PM diġà konna nafu li kella għall-approvazzjoni tal-awtorità għas-servizzi finanzjari il-bond. Il-bond ħajkun għal 13 miljun, 5.1 unsecured bond illi jimmatura fl-2025. Il-prospett għal din l-offerta li qed issir ħajkun fidej il-pubbliku il-ġimgħa d-dieħla ta' min jgħid li l-azzjonisti ta' din il-kumpanija ħajkun hemm preferenza għalihom u allura dawk l-iktar li tikkonċernhom din il-bond ixu u għalhekk il-ġimgħa d-dieħla ikunu jistgħu ikollhom id-dettalji kollha tal-prospett u dejjem u għaqli li qabel ma wieħed jinvesti jaqra l-prospett jew inkella jieħu parir mingħand il-konsulent finanzjarju tiegħu biex jifhem iktar l-andament tal-kumpanija u anke għal xiex ħajjintużaw il-flus. Grazzi ħafna Jasmin, taħna wasalna fit-tmiem ta' edizzjoni oħra tal-programm Flusek. Flusek jerġa' jkun magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi l-attenzjoni u l-kumplament ta' seduta tajba, nsellmilkom.